Is-segretarju parlamentari Kita Tzopardi ammetta illi bħal mexxej tiegħu u qed jikkomunika mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Iżda fl-istess nifs b'ansjetà evidenti iddikjara li ma jikkomunikax miegħu b'mod frekwenti. Meta affaċċjat bil-mistoqsijiet ta' Net News, Tzopardi ammetta li jikkomunika ma' Muscat l-istess kif jagħmel il-mexxej tiegħu Robert Abela. Taqgħu tiddiskuti ma' Joseph Muscat? Ma' Joseph Muscat jiena ġieli kolli skambju ta' messaġġi permezz tal-WhatsApp. Ġifieri l-ewwel impjegajt il-Chris Cardona bħala konsulent u issa qed tammetti li titkellem ma' Joseph Muscat. Ġieli kolli skambju ta' messaġġi ma nara li m'għandix bżonn il-permess tiegħek biex ikolli skambju ta' messaġġi ma' l-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista, naturalment mhux ħaġa frekwenti, imma iva ġieli skambjajna messaġġi. Net News staqsa wkoll dwar il-konsulenza tal-eks Ministru Chris Cardona wara li fl-aħħar jiem Tzopardi ħarab milli wieġeb dwar din it-tema. Iżda din id-darba is-segretarju parlamentari spjega li hu sodisfatt bix-xogħol ta' Cardona speċjalment fejn tidħol l-ekonomija. Kif sejjer bil-konsulenza ta' Chris Cardona kuntent? Iva ta' nista' ngħidlek li kuntent iwa x-xogħol tiegħla jiġi rifless anke fejn jidħlu anke programmi partikolarment li jmissu l-ekonomija u l-industrija u nista' ngħid li qed jgħinni fix-xogħol tiegħi. Fl-aħħar xhur il-Gvern Laburista jidher biċ-ċar li qed jerġa' jinħakem mill-klikka ta' Joseph Muscat, Jason Micallef u Neville Gafa, fejn l-estremisti tal-Labor reġgħu qed jikkontrollaw l-establishment. L-ewwel bir-ritorn tal-ex Chief of Staff Keith Schembri, imbagħad lotja ta' kuntratt lil Chris Cardona. U issa anke Muscat innifsu illi mhux biss ingħata sija u fuqhom fuq is-Super One iżda kien ikkonfermat li anke qed jingħata aktar seta' mill-Kuraturi ta' Kastilja.